daw il-5 organizations ġew flimkien biex tiġiet organizzata dil-konferenza li l-għana ħaritaħa u li flimkien naqsmu għarfin u riżultati ta' riċerka sabiex inħarsu lejn tfal li ma jkunux jistaw jibqaw jiexu flimkien mal-ġenituri tagħhom u jkunu qegħdin jgħixu jew fil-foster care inkella f'settings oħra bħal settings residenzjali sakemm ikun possibbli jew li jerġgħu jirritornaw fil-familja tagħhom jew għal xi tfal jibqgħu jgħixu fil-foster care jew fid-dar residenzjali sakemm imbagħad isiru adulti. Jiena ppreżentajt dwar l-istudju tiegħi li tad-dottorat li kien jiffoka fuq id-deċiżjoni li jieħdu social workers fi Child Protection Services meta ikollhom jiddeċidu jekk tifel jew tifla jew tfal jistgħux ikomplu jgħixu flimkien mal-ġenituri tagħhom jew is-sitwazzjoni tant ma tkunx f'dak il-kuntest qed jintlaħqu l-bżonnijiet tagħhom li jkollhom bżonn joħorġu minn dik id-dar biex jibdew jgħixu jew foster care jew fid-dar residenzjali. Bażikament li wara l-istudju li daw it-tfal li kollhom bżonn jinħarġu mid-dar din tkun tassew għas-social workers l-aħħar għażla.